Ninsabu f'mument fl-istorja ta' pajjiżna fejn irridu verament nażlu triq il-qudiem. Hekk iddeskriva pajjiżna bħalissa l-Prim Ministru Joseph Muscat waqt attività politika f'Ħażebbuġ, żmien fejn il-poplu Malti wawċ ikollu għandu jagħmel għażla li ser tiddetermina jekk il-pajjiż jagħmilx qabża oħra l qudiem jew jibqa' fejn hu. Dan b'referenza għal dikjarazzjonijiet tal-Gvernatur tal-Bank Ċentrali li spjega kif pajjiżna għandu l-perikli ta' dik il-karozza antika li mixja b'veloċità kbira. Il-Prim Ministru spjega li l-għażla favur din il-qabża pożittiva tikkonċerna diversi oqsma f'pajjiżna fosthom l-ekonomija, għażla li tinkludi wkoll riski u perikli ma dan kollu premju ikbar. Għandek sagrifiċċji imma għandek rewards kbar ukoll. Li nistgħu verament nibdlu wiċċ dan il-pajjiż darba għal dejjem, li nistgħu verament inbidlu l-istruttura ta' dan il-pajjiż darba għal dejjem li b'tali mod li l-tawarajna nkunu ħallejnilhom xi ħaġa illi verament jistgħu jibnu fuqha u jistgħu jgħozzu għal quddiem. Il-Prim Ministru tenna li dan il-moviment mhux ser jikkuntenta b'dak li għandu u jibqa' fejnu imma ser jaħdem iktar sabiex il-pajjiż jagħmel dik il-qabża. Spjega li dan huwa żmien fejn b'kuntrast ta' snin oħra illum il-ġurnata id-diskussjoni dejjem qed tkun jekk hemm bżonn għal iktar nies biex jiżdied ix-xogħol. Dan b'riferiment għal ċifri li ħarġu fl-aħħar jiem li juru li Malta għandha l-inqas rata u l-inqas numru ta' nies bla xogħol. Fost oħrajn semma wkoll il-bidla li qed issir fil-qasam tal-blockchain. Bidla li waslet sabiex 259 applikazzjoni għal liċenzji ġew mħejjija u preżentati. Madankollu stqarrija mill-Partit Nazzjonalista fejn innotaw li għalqet kumpanija waħda biss turi li l-istess partit mhux qed jieħu pjaċir b'dan il-ġid għal il-Prim Ministru. Dwar il-qasam tat-turiżmu, il-Prim Ministru qal li wasal iż-żmien sabiex qiegħdna jerġgħu jaraw karriera f'dan il-qasam, dan billi ntejbu l-infrastruttura turistika f'pajjiżna sabiex nattiraw turisti li kapaċi jonfqu ħafna iktar sabiex bekk il-lukandi tagħna jkunu jistgħu jħallsu pagi aħjar. L-iktar xogħol li jidher umli f'lukanda f'restorant ikun imħallas ferm aħjar milli huwa llum. U għaliex? Għax meħħa jmur jinqeda f'dik il-lukanda, għalih ma jippurtax jekk hux qed jħallas 200 euro jew 210 euro, daħħallas 5,000, ħallas 6,000 l-istess għalih. U allura il-ħaddim iż-żejr u liedna in-neputijiet tagħna jista' jkollhom pagi ferm aħjar milli għandhom illum. Il-Prim Ministru qal li fl-ebda mument mhu ser jaċċetta kritika mill-Partit Nazzjonalista dwar il-każ tal-Korintja. Dan hekk kif il-Partit Nazzjonalista jidher li nesa żmien fejn mexa b'kejl differenti minn dak li qed jipritka dwaru. Nsemmi għax hemm qiegħda Smart City. Smart City. Smart City kollha kienet kull metru kwadru bil-175 euro u 75 kull metru kwadru mbiegħed ta' Smart City bil-1.75 €. Maduma waħda li ħanbewlhom il-Korintja kont tixri Smart City kollha immaġina. Immaġinaw id-differenza. Mhux ħanieħu lectures minn min meta ġie biex innegozja f'isem pajjiżna rema kollox. Fil-fatt, il-Prim Ministru fakkar kif b'differenza għat-tmexxija ta' Adrian Delija fl-2014 meta tħabbaru bdew in-negozjati fuq dan l-istess każ, il-Partit Nazzjonalista mmexxi mill-eks kap nazzjonalista Simon Busuttil kien qabel mal-bejħ ta' din l-art bi prezz inqas milli ser tinbieħ illum il-ġurnata. Ma nagħmlux mod li din hija xi ġlieda interna fil-Partit Nazzjonalista biex minn għalihom wieħed jagħti klikka tagħti lill-oħra, tribut tagħti lill-oħra. Għax wisqet nissuspetta illi jekk l-affarijiet għax klikka kienet ħarġet favur, klikka oħra toħroġ kontra. B'kuntrast ta' dan il-ġlied intern li qed jaħkem lill-Partit Nazzjonalista, il-Prim Ministru fakkar li dan kien l-ewwel gvern li qal għal fuq lil minu fuq il-paga minima. Madankollu għal darb'oħra qal li dan mhuwiex biżżejjed. Fil-fatt il-Prim Ministru kkonkluda d-diskors tiegħu billi ħabbar li fil-ġimgħat li ġejjin ser jħabbar investiment ġdid. Dat tip ta' investiment f'qasam totalment differenti li ħadku qed turi kif dan il-gvern qed jaħseb fil-futur. Kif qegħdin naħsbu fix-xogħol ta' wliedna u wlied wliedna. U xogħol li jħallas ferm aħjar mix-xogħlijiet li hemm illum anke fis-settur fejn ħabbru dan l-investiment. Dan huwa din hija l-għażla.
Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.